magħkom għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Palma din daraw bħalissa għaddejjin tajjeb bit-tilqim fejn l-istrateġija li għamilna ta' prioritizzazzjoni ta' dawk in-nies li għandhom l-ewwel jieħdu t-tilqim għaddejja tajjeb u anka qegħdin inlaqmu skont l-ammonti ta' tilqim li qegħdin jaslulna. Infatti mxejna tajjeb dawk in-nies li jaħdmu fil-postijiet kliniċi li għandhom kuntatt dirett ma' pazjenti u anka għaddejjin tajjeb ukoll ma' dawk il-healthcare workers l-oħrajn li ukoll qegħdin jaħdmu fil-settur tas-saħħa kemm fil-dak tal-gvern kif ukoll f'dak tal-privat anka dawk li m'għandhomx kuntatt dirett mal-pazjenti. U qegħdin nagħmlu anka n-nies li jaħdmu fil-privat fosthom il-general practitioners, l-ispiżjara, dawk l-isptarijiet privati, ħalli bekk aħna nkunu qegħdin inlaqmu dawn in-nies kollha li jkunu qegħdin joffru servizzi tas-saħħa. Ukoll sejrin tajjeb ħafna fid-djar tal-anzjani fejn hemmhekk għamilna priorità għalihom kemm l-anzjani residenti fid-djar kif ukoll in-nies li jkunu qegħdin jaħdmu magħhom. U allura sa frar aħna nkunu qegħdin lestejna dawn id-djar u anka nkunu għaddejjin sew bit-tilqim ta' tieni doża wkoll. Anka dawk in-nies li aħna diġà batnilhom litra ta' n-nies li huma l fuq minn 85 sena dawn aħna laqamnihom kollha u nerġa' nappella jekk hemm xi ħadd li għadna aħna ma konniex batnilek ittra u inti tista' tiġi fiċ-ċentri tas-saħħa ċemplinna fuq il-145 ħalli aħna ntuk appuntament mill-iktar fis possibbli. U għaddejjin ukoll bit-tilqim ta' dawk l-anzjani tal fuq minn 85 sena li huma ma jistgħux joħorġu mid-dar fejn aħna qegħdin noffru dak is-servizz fid-dar tal-persuna biex inkun nistgħu niġu nlaqmukom id-dar ukoll. U anka aħna għaddejjin dawk il-pazjenti li huma cancer patients li huma jkunu qegħdin jieħdu l-chemotherapy fejn bdejna ntuhom ukoll it-tilqim qabel ma huma jkunu ħajibdew ir-run tal-chemotherapy ħalli hekk huma jkunu mlaqmin mill-iktar fis possibbli wkoll. U allura dan huwa l-ewwel cohort li għaddejjin sew fih u diġà bdejna nitlu anka fit-tieni cohort. U bħalissa hemm il-preparamenti wkoll lesta bdew jinbagħtu wkoll littri, ġifieri l-ġimgħa d-dieħla tibdew tirċievu littri dawk in-nies li huma ta' età bejn 80 u 84 sena biex tkun tistgħu wkoll tiġu titlaqmu fiċ-ċentri tas-saħħa u nappellalkom biex iżommu mal-ħin u l-ġurnata ta' dan l-appuntament fejn aħna minna appuntamenti biex nkun nistgħu nilqgħu il dawn in-nies u l-ħin ikun kif aħna nkunu kalkulajna biex nkun nistgħu nlaqmu lil kulħadd ukoll. U anka nkunu għaddejjin għal frontliners ukoll li huma dawk tal-Armata, Civil Protection, tal-Pulizija li dawn huma kollha gruppi ta' persuni li jaħdmu fuq il-COVID bħala frontliners. U l-istess bħalma minna għal dawk li huma homebound fil-grupp ta' 85 plus u koll fil-grupp li ħanibdew ta' bejn 80 u 84 sena u koll dawk li huma homebound nkunu qegħdin natukom it-tilqima fid-dar tagħkom allura dawn in-nies nitolbukom tistennew ftit sakemm aħna mbagħad inkun nistgħu nikkomunikaw magħkom. L-appell huwa importanti ħafna li din hija tilqima li għaddiet mill dawk l-evalwazzjoni kollha li jagħmlu l-European Medicines Agency biex jaraw li dat tilqim kun tilqim li huwa jaħdem u tilqim li huwa safe u wkoll allura intom kun tistgħu tiġu tieħdu din it-tilqima u sserħu moħħkom li huwa tilqima li hija safe u tajba għalikom ukoll u wkoll huwa l-passi biex aħna dawn mixjin biex ikollna iktar nies li huma mlaqmin u iktar ikollna immunità fil-popolazzjoni tagħna. Fatti aħna konna minn ta' qudiem bħala Malta li wkoll għandna dat tilqim li qed jiġi mill-Unjoni Ewropea skont l-agreement u qed jiġi minn dawk it-tilqim li huma approvati mill-European Medicines Agency, ġifieri qed jiġuna tilqim kemm minn tal-Pfizer kif ukoll tal-Moderna u bħalissa it-tilqim li qegħdin nużaw huwa dak tal-Pfizer u bħalma qegħdin taraw hawnhekk aħna dejjem bqajna nżidu l-ammont ta' dożi li qegħdin nagħtu. Infatti sal-bieraħ tajna 24,680 total doses bħalma qegħdin taraw l-ammonti ta' nies li qed jitlaqmu dejjem qiegħed jiżdied dawk huma bl-ewwel doża
U wkoll hawnhekk għandna numru ta' nies ta' 2518 sal-bieraħ li tajnihom it-tieni doża. Fakkarkom li t-tieni doża tingħata wara 21 ġurnata meta nkunu qegħdin nieħdu it-tilqima tal-Pfizer. Importanti li nżommu ma' din id-data wkoll. Għaliex il-rakkomandazzjonijiet li joħorġu il-manifatturi tal-Pfizer hija li inti tagħtiha wara 21 ġurnata. Meta tirċievu l-karta tal-appuntament, qed ikolkom kemm l-appuntament tal-ewwel doża kif ukoll l-appuntament tat-tieni doża. U anke fuq dik il-kard li ntukom ukoll għandkom l-appuntament ħalli żgur tiftakru biex tiġu. X'inhi s-sitwazzjoni f'rigward tal-każijiet? Il-bieraħ għamilna 3280 tests, bħalma qegħdin taraw aħna qegħdin nibqgħu nifukaw fuq l-testjar tan-nies u minn dawn sibna 185 cases. U allura t-total ta' każijiet huwa ta' 17,585 cases. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ, infatti kellna 174 recoveries u allura t-total ta' recoveries huwa ta' 14,626. Sfortunatament kellna iktar imwiet u issa t-total ta' imwiet mill-bidunet huwa ta' 264 u t-total ta' active cases huwa ta' 2,695. X'inhi s-sitwazzjoni fl-isptarijiet tagħna għandna total ta' 162 cases li huma qegħdin jinżammu f'institution minħabba l-COVID. Fatti Mater Day fl-ITU tagħna għandna 16 il-persuna, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Day għandna 6 persuni, f'wards oħrajn ta' Mater Day attrazzati għal COVID hemm 44 persuna, Boffa hemm 10, St. Thomas hemm 9, Karen Grek Rehab hemm 13 il-persuna attiva, il-Good Samaritan li jżomm dawk il-pazjenti li huma COVID positive mid-djar tal-anzjani hemm 43 bħalma qegħdin taraw ukoll bil-mod niżlin. Mount Carmel hemm 10 persuni attivi u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 11 il-persuna. Jekk tara il-numru ta' każijiet kumulattiv, ovvja li huwa dejjem qiegħed jiżdied, però kien ħarsu naqra lejn x'qed jiġri. Rajna dawn il-peaks li jiġru meta inti kollok situazzjoni fejn ikollok nies li jiltaqgħu iktar flimkien, hija ċara dik il-peak li telet il-fuq eżatti wara il-Christmas u anka rajna li żdiedet naqsa ftit, però jista' jkun li għada mhijiex qiegħda tistabbilixxi ruħha, infatti jekk inħarsu lejn is-7-day moving average bħalissa qiegħed ta' 160. Taraw li n-numru tal-lum tela xi ftit, allura dak ħajkun qed jinfluwenza u rridu nkomplu segwu s-sitwazzjoni ħannaraw x'ħajamlu n-numri wkoll. Sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani, dak is-sitwazzjoni li kellna fejn kellna dar fejn kien hemm ħafna anzjani li ġew affettwati qatt ma reġgħet ġrat, u infatti n-numru ta' każijiet fid-djar kien hemm fejn kien hemm clusters, però kienu clusters li kienu pjuttost żgħar. Infatti bħalissa għandna 7 homes li għatem active cases għaddejn din l-aħħar ġimgħa, però n-numri huma żgħar u l-aħħar active cases f'kull home il-massimu qatt ma qabeż il-5 każijiet. U allura hemmhekk tibda tara kontroll. Fakkarkom ukoll li meta aħna tajna it-tilqim, kunna tajna dak it-tilqim li ma jkollhomx każijiet attivi għaddejjin u bħalissa ġifieri nkunu qegħdin nistennew li jkunu qegħdin joħorġu wkoll xi nies li jkunu minn kwarantina qabel aħna nlaqmuhom. X'inhu għaddej fil-komunità? L-ammonti ta' nies li kienu affettwati li huma relatati ma' clusters baqgħu li ħafna, fatti għandna 416 persuni li huma relatati ma' household clusters. Anka social gatherings ukoll qed jikkontribwixxu għal numru kbir tal-każijiet li qiegħed ikollna, anka workplaces għadna għaddejjin, kellna wkoll institutions, bħal pereżempju hawnhekk jidħlu dawk il-każijiet li kellna fid-djar, kellna wkoll il-cluster li kien hemm il-ħabs u kellna institutions oħrajn, u wkoll qegħdin naraw ukoll qed ikun hemm numru ta' każijiet li huma clusters li jkunu relatati ma' sports institutions. Bħal pereżempju gyms u attività oħra. Xi ħaġa partikolari li qed naraw clusters qed ikunu relatati ma' clusters fejn ikun hemm attività fiżika intensiva. Ġifieri meta inti tagħmel high intensity physical activity, hemmhekk persuna jkun qed jieħu ħafna iktar nifs u allura jekk dak il-persuna jkun pożittiv għandu iktar ċans li hu jkun qiegħed itajjar it-taqtir ta' dawn il-mikrobi għal fuq ħadd ieħor.
Allura nappellaw hawnhekk ukoll hemm dawk l-standards li japplikaw għal gyms u anka fejn isiru sports activities, speċjalment jekk ikun hemm sports activity ta' high intensity, importanti li dejjem tinżamm id-distanza minn persuna għall-oħra u anka li l-persuna ma jkunx qed jimxi minn post tal-ieħor. Dawn huwa importanti ħafna ħalli aħna nkomplu naqsu r-riskju ta' trasmissjoni. Il-numru ta' active cases għal rajna bħalissa huwa ta' 2695. Sitwazzjoni f'Għawdex, bħalma rajtu l-ġimgħa ta' qabel kellna numru iktar ta' każijiet attivi f'Għawdex, però issa il-każijiet attivi li hemm bħalissa huwa ta' 89 mit-total ta' każijiet li hemm attivi. Naraw x'kienu l-etajiet tal-gruppi ta' nies li ġew affettwati din l-aħħar ġimgħa minn l-aħħar bulettin mediku, qegħdin naraw li għajna b'dak il-grupp fejn għandna l-maġġor parti tal-każijiet bejn età ta' 25 u 44 years li huma l-iktar affettwati. U jekk inqablu mal-ġimgħa ta' qabel, naraw li kien hemm żieda f'dik l-età ta' bejn 35 u 44 u qegħdin naraw ukoll naqra żieda fil-każijiet bejn 65 u anke 84. Xi ħaġa li rridu noqogħdu ħafna attenti u nerġa' nappella lill-anzjani biex noqogħdu attenti fejn imorru li dejjem jekk noħorġu għal dak li huwa bżonn jus, imma jekk noħorġu insibu postijiet fejn inkunu iktar ma jkunx hemm nies u ma jkunx hemm folol. Importanti nieħdu ħsieb tagħna nfusna anka jekk inti diġà tlaqamt, importanti nibqgħu nieħdu ħsieb. L-età medja hija ta' 40 sena bħalissa. Bqajna dejjem bl-imwiet. Fatti kellna ukoll l-aħħar ġimgħa numru ta' amwiet bħalma konna qegħdin ukoll ninformawkom ta' kuljum u jekk inħarsu lejn l-atajiet tal-imwiet li kellna din l-aħħar ġimgħa kellna 2 persuni bejn 60 u 69 sena, 3 persuni bejn 70 u 79 sena, 10 persuni bejn 80 u 89 sena u persuna il fuq minn 90 sena. L-etajiet l-iktar komuni baqgħu ta' l-iktar fl-irġiel u f'etajiet bejn 75 u 84 ta' nies li jmutu. Fakkarkom li t-testjar, aħna kif għajna għaddejjin bil-vaccination program, għajna u koll għaddejjin bil-testjar, għalix din hija waħda mill-aħjar strateġiji li għanna biex aħna kunu naqbdu l-każijiet kmieni u kemm aħna bqajna għaddejjin bil-testjar kemm f'Malta u kif ukoll f'Għawdex għaliex huwa importanti li naqbduhom kmieni l-każijiet. Fakkarkom fil-miżuri ta' prevenzjoni li avolja għaddejn bit-tilqim, anka dawk in-nies li diġà tlaqmu, anka dawk in-nies li diġà wkoll ħadu t-tieni doża, importanti nibqgħu nsegwu l-miżuri. Dan għamlitha ċara ħafna wkoll l-Aqda Dinjija tas-Saħħa u anka l-kumpaniji stess ukoll jagħmluha ċara li rridu nibqgħu għalissa għaddejjin b'dawn il-miżuri u miżuri ta' prevenzjoni. Il-distanza, l-użu tal-maskli importanti ħafna u anka il-hand hygiene. Aħna wkoll attenti ħafna minn dak li qed jiġi minn barra minn Malta, x'nafu wkoll li hemm diversi pajjiżi fejn għandhom rati li huma wkoll għoljin, anke aktar ħafna għoljin minn ta' Malta, u allura l-classification tal-Amber countries għadha hemmhekk u dil-ġimgħa ma kellniex tibdil, però aħna dejjem ikunu qegħdin nagħmlu monitoring ta' l-pajjiżi għandhom l-aħjar ikunu fuq l-Amber biex minn hemm dawk ikunu obbligati li jagħmlu it-test. Infatti, aħna wkoll nagħmlu t-test fl-ajruport tagħna għal dawk in-nies li ma jġibux it-test magħhom. Fakkarkom, aħna nagħmlu rapid test fl-ajruport tagħna u mill-21 sa 27 ta' Jannar għamilna 788 u sibna 4 każijiet li kienu reattivi. U dawn kienu mill-Tunizija, Awstrija, Bulgarja u Italja. Jekk tiżviluppaw sintomi importanti ħafna li noqogħdu attenti għal dawn is-sintomi għaliex jista' jkun il-COVID, jista' jkunu wkoll mart respiratorju ieħor, però importanti li tkellmuna biex aħna nagħmlulkom it-test. Tistgħu jew iċċemplu fuq il-helpline tagħna l-111 fejn nibbukjawlkom test, jew inkella tibbukjaw test fuq il-covidtest.gov.mt. U minn meta llonċjajna dan is-servizz fl-14 ta' Novembru, kien hemm sa issa 11,207. Dan huwa importanti hemmhekk nkun qegħdin niffaċilitawlkom ukoll, hija ħafna iktar faċli li intom tibbukjaw online u mbagħad aħna nċemplulkom bl-appuntament u barra minn hekk ukoll kun hemm id-dettalji li jkunu qegħdin jitlu iktar korretti, allura aħna jkollna iktar faċilità li hemmhekk ma jkunx hemm xi żbalji meta nkun qegħdin inċemplulkom u d-dettalji jitlu iżjed korretti.
Il-contact tracing app importanti li minn ma d-downloadja ħiex niżluha għaliex bħalma ħataraw il-benefiċċji huma kbar. Fatti kellna 92,330 persons li downloadjaw din l-app li hija 19% tal-population, digital age. Aħna tajna l-code lil 549 persons li kienu pożittivi u minn dawn 325 fil-fatt daħlu il-code fl-app u allura hemmhekk ikunu telqu l-messaġġi. U mill-informazzjoni li għandna kellna 1384 li ċemplu l-helpline huma stess qalulna li irċivew dan il-messaġġ għaliex kienu f'kuntatt ma' persuni li kienu pożittivi mill-riżultat tal-app li ħareġ. Allura dawn huma nies li mbagħad għamlu t-test li setgħu kienu qegħdin friskju minħabba li kienu f'kuntatt ma' persuna. Nappillalkom biex tiddownloadjaw din l-app għaliex sibna li hija ta' għajnuna wkoll. Xenu ringrazzjawkom tal-attenzjoni. Good afternoon, everyone. We are ongoing with our vaccination program, whereby we have advanced very well with our vaccination of the first cohort. In fact, we have covered substantial numbers in those people who work within the clinical settings, both those who have direct patient contact and also other healthcare workers who do not have direct patient contact, and also those who work both with the government sector but also those who work within the private sector as well. We have also advanced in our vaccination program for people who live in elderly homes, the residents, and also the staff who work within these homes. And also the people who have been sent a letter who have aged more than 85 years have been given the appointment and have been given the vaccinations, and we are also ongoing with vaccination of people who are homebound, who are 85 years of age. If there is anyone who is aged over 85 and for some reason you have not received the letter, kindly call us on 145 so we will make you an appointment as well. And we will be soon rolling over into other vaccination groups, including the frontliners, and also sending letters to people who are aged between 80 to 85 years of age. So if you receive your letter, do accept our invitation to come and get vaccinated, and it is very important that you stick to the date and the time that we give you. Our vaccination program is ongoing very well. In fact, we have, as of yesterday, given 24,680 doses of vaccination, and of these we have 2,518 doses which were doses of the second dose. So we have this amount of people who have already taken the first and the second dose as well. The current situation is that from yesterday's 3,280 tests, we had 185 cases who were positive. So the total number of cases since the beginning of this pandemic is 17,585. We had 174 persons who have recovered. So the total recovered is 14,626. We had further deaths, a total of 264 deaths since the beginning of the pandemic, and this leaves us with 2,695 active cases. The ongoing situation, as you have seen, that we had an increase post the Christmas festivities and the New Year as well, whereby currently the number of moving average is 160 persons. I appeal to everyone to continue to adhere to the mitigation measures in place. Also appeal to everyone to adhere to the prevention measures because we know that these work, and to pay special attention to avoid crowds and also gatherings because there could be a risk of transmission of this virus. And even those people who have taken the vaccination already, it is important to continue to adhere to prevention measures. Thank you and stay safe. Naddu għal-mistoqsijiet. Insellimlek, Professor Gawċi, Karla Zoppardi minn Malta Today, għandi ġiex mistoqsijiet għalik. L-ewwel mistoqsija tirrelata wkoll mal-kumment li għaddejt li qed iżidu numru ta' clusters f'sports institutions. Fl-iskeli jeżistu protokolli serji li jidher li qed jaħdmu. Iżda
it-tfal wara l-ħin tal-iskola qed jattendu f'nurseries tal-futbol, lezzjonijiet ta' sfin, tat-teatru, fejn m'hemmx kunċett ta' bubbles. F'dawn il-postijiet qed issir sorvelja fuq il-protokolli u qed jiġi konsidrat jekk dawn il-postijiet għandhom xinalqu temporanjament. U t-tieni mistoqsija, kellmuna nies li qabdithom il-COVID wara li ħadu l-ewwel doża tal-vaċċin. X'jiġri f'dan il-każ? Kull ma jagħmlu jieħdu t-tieni doża jew jerġgħu jibdew il-vaccination program jieħdu l-ewwel doża u t-tieni doża? Grazzi. Grazzi dan il-mistoqsijiet. Infatti bħalma rajt aħna barra li l-iskejjel baqgħu għaddejjin ukoll dak ngħidulhom l-extracurricular activities fejn għandna diversi sports għaddej ukoll għandna dance lessons, arts lessons li huma wkoll għaddejjin. Però għal dawn ukoll aħna għamilna l-standards ta' x'għandu jiġri f'dawn il-postijiet biex aħna kemm jista' jkun nippreservaw dawn l-extracurricular activities li ngħidu kif inhi huma tajbin għat-tfal ukoll biex aħna nkomplu nibnu it-tfal holistiku. U l-appelli tagħna dejjem kienu biex aħna noqogħdu ħafna attenti fuq dawn il-postijiet ukoll u aħna għandna komunika wkoll kontinwa diretta ma' dawn in-nies li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb dawn il-postijiet biex nassiguraw kemm jista' jkunu qegħdin iżommu xorta l-bubbles. Jiġifieri inti jekk inti għandek grupp ta' dans, dawn ikunu dejjem l-istess grupp u mhux dejjem jinbidlu ħalli inti tnaqqas il-chances li inti jkollok iktar tfal li jkunu qegħdin f'kuntatt ma' xulxin. Bħalma semmejt inti f'kwistjonijiet ta' nurseries fit-tfal, kif ukoll fil-kbar, ukoll ġieli kollna każijiet li taf li futbol huwa contact sports li allura l-riskju huwa ħafna iktar minn tip ta' sports ieħor. U allura hemmhekk iridu jittieħdu miżuri iktar speċifiċi. Il-clusters li semmejt jiena li kien qed ikollna kien qed fejn qed ikollna nies li jmorru jagħmlu attività fiżika fi gruppi li tajjeb li tagħmel attività fiżika però rridu noqogħdu iktar stringenti fuq sitwazzjonijiet fejn persuni jkunu qegħdin jagħmlu dak il-high impact physical activity. Fuq il-COVID u każijiet pożittivi kellna xi ftit każijiet bħalma ġie rrappurtat barra minn Malta wkoll li inti jkollok persuna li ħa l-ewwel doża pereżempju llum u mbagħad f'jumejn dan beda jħoss xi sintomi li mhumiex relatati ma' xi side effects u mar għamel it-test u ħareġ pożittiv. F'dak il-każ ikun fejn inti kellek il-persuni kellhom espożizzjoni qabel ma huma ħadu propju t-tilqima. Du niftakru li l-incubation period ġifier meta iltaqa' mal-virus sakemm jibdew ħorġin is-sintomi jista' jkun up to 14 days, allura jekk persuna kien iltaqa' mal-virus qabel hemmhekk inti joħroġulu s-sintomi u aħna wkoll in-nies ngħidulhom li avolju tkun ħadd il-vaccine jekk tara sintomi importanti li xorta inti tagħmel it-test ħalli jittieħdu l-miżuri meħtieġa. Fil-każ ta' meta inti jkollok każ pożittiv imbagħad jgħaddu 4 ġimgħat u minn meta l-persuna jittestja pożittiv u mbagħad inkun nistgħu intuh it-tieni doża. Thank you, Professor Gauci. Adria Maggi from Times of Malta. Germany announced that it's set to limit AstraZeneca jabs to under 65 years old only. Is Malta planning to do the same? And back in December, there was a Tombola event, which had resulted in 8 elderly people contracting COVID-19 and another 70 placed in quarantine. Have there been any updates on this specific bubble cluster? I apologize. Had any more elderly tested positive? And what are their conditions? And on the topic, my last question on the topic of social gatherings, what's your message to the Hamrun supporters who were filmed celebrating this week? Thank you. Thank you. Mela, fu l-AstraZeneca dikija tilqima oħra li għaddej l-evalwazzjoni, infatti kif qegħdin nitkellmu bħalissa għaddej ukoll l-evalwazzjoni ta' din it-tilqima, ġifieri hemmhekk għandek l-European Medicines Agency li qed tlaqqa wkoll l-esperti minn kull member state biex jiddiskutu wkoll l-AstraZeneca u naraw x'ħajkun l-outcome propju llum minn din id-diskussjoni. Iva, il-Ġermanja infatti ħadet pożizzjoni li dawn ħajużawha persuni li għandhom inqas minn 65 years. Dis-sitwazzjoni tkun għaliex inti jkollok il-kumpanija li ma tkunx għamlet daqshekk testijiet
f'age group li hija ikbar. Fil-fatt pereżempju tal-Pfizer u tal-Moderna kien hemm numru ta' testijiet li saru f'nies li huma anzjani fejn raw li l-effectiveness hemmhekk tkun tajba ħafna. L-aspett li qed ikun ikkonsidrat hawnhekk mhijiex is-safety, għax is-safety tkun tajba fuq kulħadd, imma jkun ikkonsidrat l-effectiveness ta' din il-vaccine. U allura aħna ħatana bħala Malta bħala pożizzjoni nkunu qegħdin nistennew dak li ħatoħroġ lema u anke rakkomandazzjonijiet milli joħorġu lema fejn imbagħad aħna nkun nistgħu nieħdu l-pożizzjoni wkoll tagħna. Fuq ftakru kellna iva każ ta' tombla fejn kellna 8 persuni, kienu żdiedu xi ftit każijiet però kienu ftit u l-kundizzjoni tal-persuni kollha tal-anzjani kienu baqgħet tajba u ma kienx hemm persuni li kellhom eventwalitajiet li huma ħżiena. Ukoll ġiet tal-attenzjoni tagħna iva li kien hemm gatherings fil-Ħamrun bħalma dejjem ngħidu. Aħna maħniex qegħdin f'sitwazzjoni pandemija bħal din fejn inti għandek virus li qed jinfirex fejn inti tista' taffordja li jkollok dawn il-gatherings. Nifhem li persuni jistgħu jifirħu però ejja noqogħdu attenti u ma nifirħux b'modi li aħna nkunu qegħdin noħolqu laqat ta' nies ma' xulxin u allura hemmhekk jista' jkun hemm espożizzjoni għal persuni. Jien nappella għal dawk in-nies kollha li kienu parteċipi f'din is-sitwazzjoni li jekk jiżviluppaw sintomi importanti ħafna li ċemplulna nagħmlulkom it-test ħalli naraw jekk intomx pożittivi jew le, però nitalmu li dawn il-gatherings m'hemmx f'posthom f'sitwazzjoni ta' pandemija. Good afternoon, Professor Gauci. Jacob Qualino from the Malta Independent. We received reports regarding people not following the times of appointments, and I know that you said sort of that they should. Is this causing logistical problems for the ones who are inoculating the people? And secondly, recently Novavax released their very positive results, quite close to what we saw with Moderna and Pfizer. Are there any updates as to when the EU will start vetting these results? Thank you. Bħal kwallanku appuntament, importanti li dejjem inżommu l-appuntamenti li nkunu tajnikom, però din huwa importanti anka iktar. Għaliex qegħdin f'sitwazzjoni fejn aħna ma rridux nlaqgħu ħafna nies ma' xulxin. Allura tajna l-appuntamenti apposta b'ħinijiet li aħna nikkalkulaw kemm persuna jdum biex jitlaqam u li dak il-persuna wkoll nkunu qegħdin inżommuh fil-klinik għal 15 il-minuta ħalli naraw li l-persuna ma jkollu l-ebda side effects dak il-ħin, u mbagħad ikun jista' joħroġ jmur lura lejn id-dar. Allura importanti li żommu l-appuntamenti ħalli hekk aħna l-affarijiet jimxu dejjem kif suppost u anke kif nixtiequ aħna ma jkunx hemm nies li jkunu ma' xulxin. L-affarijiet mixjin tajjeb bħalma qed intaraw ukoll mill-health centers, però importanti li nkunu responsabbli u nżommu dawk il-ħinijiet. Jekk għal xi raġuni forsi m'għandekx min iwaslek jew inkella persuna u ma jiflaħx, kieġobkom ċemplulna u għejdunna x'inhi l-problema tagħkom ħalli aħna nkun nistgħu nirranġaw. Ukoll hawn ċert konsilli lokali li għamlu inizjattiva tajba li huma wkoll qegħdin huma stess anke joffru servizz ta' trasport individwali lill-anzjani li hija xi ħaġa li hija tajba ħafna din l-għajnuna minn kulħadd. U dak huwa s-sabiħ tal-pandemija fejn tara l kulħadd jingħaqad flimkien biex jgħin lil xulxin. Fuq il-vaccines Novavax li għaddejja wkoll din ukoll tat riżultati tajbin mill-effectiveness studies li qegħdin joħorġu u fatti dawn imbagħad jiġu evalwati wkoll bħalma ġew evalwati vaccines oħrajn lill-European Medicines Agency u allura però baqa' ftit xhur oħra sakemm din tiġi evalwata mit-trials kollha tagħha u aħna nilqgħu dawn il-evaluations kollha u nilqgħu fatt li le ma tkun qiegħda tilliċenzja aktar vaccines għaliex Malta kienet minn ta' qudiem li aħna għamilna wkoll agreements ma' diversi kumpaniji ħalli dawk li jiġu liċenzjati l-ewwel aħna nkunu qegħdin nixtruhom u nkunu qegħdin nagħmlu rollout. Iżda ma jkollna vaccines liċenzjati, iżjed għandna ċans li jkollna aktar ammonti ta' vaccines li jiġu u iżjed hemm ċans li aħna dak il-pjanijiet kollha li qedna u anke timelines li tajna iżjed nkun nistgħu nresquhom il-qudiem. Hi, good afternoon, Amy Borch minn Newsbook. L-ewwel mistoqsija hija brabta mal-vaċċin tal-AstraZeneca biex norbot ukoll mal-mistoqsija li saret qabel. Taħseb li dil-kontroversja li tkun hawn u l-pożizzjoni ħadet il-Ġermanja, taħseb li b'xi mod tista' taffettwa il-programm ta' vaċċinazzjoni li għaddej bħalissa f'pajjiżna
forsi jkun hemm min jibda jħossu aktar xettiku diġà minn ma tantx huwa ċert dwar il-vaċċin, ma forsi jista' jaffettwa lil dawk li jirċievu l-invit mingħand l-awtoritajiet biex jieħdu l-vaċċin u aħna bħalissa f'Malta tieħdu l-vaċċin mingħand il-Pfizer sewwa. U t-tieni mistoqsija hemm fl-aħħar jiem l-Assoċjazzjoni Medika Maltija qalet li kien hemm xi diffikultajiet biex iżommu aġġornat il-contact tracing, ġifieri minn fejn jieħdu il-virus in-nies. U forsi stajdilna ftit fiex wasal dan il-proċess, ġifieri kemm hemm nies li s'issa l-awtoritajiet għadhom ma jafux minn fejn ħadu il-vaċċin. Grazzi. Skużani, fejn ħadu il-virus. Bħalma spiegajt qabel il-vaccin tal-AstraZeneca u kwalinkwa tip ta' vaccin, il-kumpaniji jkunu qegħdin jagħmlu il-clinical trials fuq il-gruppi ta' persuni. U propju Ġermanja ħadet din il-pożizzjoni dwar l-AstraZeneca għaliex sa issa m'hemmx biżejjed clinical trials ta' ammonti sostanzjali biżejjed fuq anzjani l fuq minn 65 years. Palmet mhux rigward safety imma l-effectiveness tagħha u jkun għalhekk li pajjiżi bħal Ġermanja iddeċidew li jużaw fetajiet li huma iżgħar fejn inti għandek l-istudji li inti minn hemm toħroġ kemm huma effectiveness. Ġifieri aħna nkun qed nistennew issa x'ħatejt lema u skont il-gwidi tal-ema nkunu qegħdin aħna nkunu nimxu. Però ftakar ukoll li aħna għandna l-vaccines li kemm tal-Pfizer kif ukoll tal-Moderna li huma wkoll approvati għal etajiet tal-anzjani dawk ħajbqgħu ġejjin ukoll. U aħna ftakar li wkoll niżlin bil-gruppi l-isfel skont l-etajiet. Allura inti skont ma niddeċidu mbagħad fuq min nużawha di nafu li tkun vaccine li tkun qiegħda titargetja dik il-population li inti mbagħad tiddeċidi lil min ittija. Fuq contact tracing, sejrin tajjeb, infatti għanna nis li għaddin jaħdmu propju anka f'dan il-building, manka u kol building zoħrajn, u għanna propju għedin naħdmu l-kazijiet li aħna jiġu rapportati, ġifir within 24 to 48 hours nkunu għedin naħdmu dawn il-kazijiet. L-importanti hija li min inċemplulkom, anke jekk taraw forsi numru unidentified, għax ġili meta nċemplu joħroġ dan il-numru, nappellawlkom biex twiġbuh dak il-number, għal jista' jkun meta nkun qed inċemplu minn ċertu extensions li ma joħroġ eżatt il-numru, għal dak il-persuna ġili ma jwiġibx. U hemmhekk l-iktar diffikultajiet li jkollna meta persuna ma jwiġbunix. Allura nappellalkom li twiġbu telefon, speċjalment jekk intom qegħdin f'sitwazzjoni li għamiltu t-test u anka jekk tużaw dak il-website li tajtkom biex tibbukkjaw it-test, hemmhekk ħajkollna d-dettalji tagħkom iktar korretti. Allura ħatejnuna wkoll. Appell ieħor diġà għamiltu. Intom l-ewwel inċemplulkom biex ngħidulkom li intom pożittivi u ngħidulkom nagħmlukom il-clinical assessment ħanaraw jekk intom u se toqgħodu d-dar jew inkella bżonn iżommukom l-isptar. F'dak il-perjodu aħsbu ma' min kellkom kuntatt. Ħalli kif iċemplulkom min-naħa tagħna tal-contact tracing intom ikollkom l-informazzjoni diġà lesta biex inkun nistgħu iktar inħaffu l-proċess. Hi, good afternoon, Professor Gauci, Dafna Gassam, il-PBS minn Newsroom. Għandi domanda dwar it-tilqim li qed jingħata lil dawk li għandhom 85 sena u kif għadt inti waqt il-konferenzi tal-aħbarijiet kien hemm minbeda anke it-tieni tilqima. Issa, mill-osservazzjonijiet li għamiltu, dawk li għandhom il-fuq minn 85 u ħadu t-tilqima, kien hemm minnhom li ħadu l-virus f'dan il-perjodu u l-immunità tagħhom kienet affettwata u għaliex anki forsi minħabba li hemm li biex tkun kompletament effettiva trid tieħu iż-żewġ dożi. Kurjużi biex nkunu nafu jekk kienx hemm minnhom li ħaduh il-virus f'dan il-perjodu u kemm hemm minnhom issa li ħadu din it-tilqima. Dik l-ewwel domanda. Mbagħad għandi domanda wkoll dwar il-każi tal-coronavirus li huma attivi, kemm hemm minnhom bħalissa li mhumiex qed jisebixxu sintomi minkejja li għandhom il-virus. U l-aħħar domanda li għandi dwar proposta li saret mis-South End Core dwar il-lob tal-futbol. U dawn qegħdin jgħidu li forsi qegħdin jissuġġerixxu li għal xi partit imqaj jitħallew jitlu xi partitarji
U rrimarkaw li speċi ta' xorta qed isiru ċelebrazzjonijiet spontani li possibilment iktar qed ikunu iktar perikolużi, allura jekk wieħed forsi kontrolla dawk il-partitarji li jkun hemm fl-istadium, xorta jkunu qegħdin jieħdu pjaċir, xorta jkun hemm l-atmosfera tal-futbol mingħajr ma ssir ħsara li ġdaw xorta qegħdin jiżvugaw b'mod imbagħad li mhuwiex ikkontrollat. X'tikkummenta dwar dan? Thank you. Mela, meta persuna jieħu l-ewwel doża, jgħaddu ġranet sakemm inti bil-mod il-mod tibda tibni ftit immunità u hemmhekk huwa stabbilit li b'wieħed ieħor ikollok 52% immunity wara l-ewwel doża. U mbagħad inti meta tieħu it-tieni doża, u mbagħad wara ftit ġranet jirnexxilek ittella l-immunità dik li qiegħda tiġi wkoll kwotata mill-clinical trials ta' 95% permezz tal-Pfizer vaccine. Kellna xi ftit każijiet bħal qabel ukoll li dawn kienu esposti għal virus qabel u fil-perjodi ta' ftit ġranet tal-ewwel doża hemmhekk ħarġilhom pożittiv, però dawk għaliex kienu probabilità esposti qabel. Ġifieri aħna bħalissa qegħdin niġbru d-dejta kollha ta' dawn ftit każijiet li kellna li kienu pożittivi anke kollaborazzjoni wkoll mal-kumpanija u nkunu qegħdin navalwaw kull każ minnu fih. Però rridu niftakru wkoll li persuni kollha li tlaqmu importanti xorta huma jibqgħu jsegwu il-mezzi ta' mitigazzjoni biex aħna nkunu qegħdin naraw li dawn in-nies jibqgħu xorta protetti sakemm ikollna aktar evidenza xi jkun qed tagħmel it-tilqim u anke l-impatt ta' din it-tilqim fuq it-trasmissjoni fil-komunità. Il-każijiet attivi bħalma rajtu wkoll għandna numru minnhom li huma qegħdin fid-dar tagħhom. Jiġifieri dawn hemm minnhom but wara dejjem kellna jisu 20% tal-każijiet attivi li jkollna ma jkollhom l-ebda sintomi. Imbagħad għandek numru sostanzjali minnhom li jkollhom sintomi li huma minimi li dawn jistgħu jibqgħu jiġu kurati fid-dar tagħhom u bħalma rajtu għandna numru ta' nies li qegħdin inżommuhom l-isptar. Hemm minnhom li qegħdin inżommuhom minħabba iżolazzjoni bħal dawk li naraw fil-Good Samaritan għaliex noħorġuhom mid-djar tal-anzjani, ħalli aħna nżommuhom kohortit flimkien pożittivi ma jibqgħux fid-dar tal-anzjan. U mbagħad hemm minnhom li qegħdin jieħdu l-kura fil-wards f'Mater Dei, u mbagħad hemm minnhom li għandhom bżonn kura fuq ventilators fl-intensive care therapy. Ġifieri dawn huma l-kategoriji ta' nies li għandna bħala sintomi minn dawk li huma active cases. Fuq il-futbol din hija diskussjoni li ilha għaddejja, aħna kemm stajna preservajna l-isport għaliex huwa importanti wkoll u anke l-isport ħdimna wkoll protokolli wkoll mal-MFA ta' kif ukoll għandu jinħadem l-isport anke x'jiġri meta jkun hemm xi każ l-assessment li jsir tal-sitwazzjoni meta jkun hemm positive case u anke min għandu jidħol f'kwarantina. Imma jekk inħarsu lejn spectators sa issa għadna b'sitwazzjoni fejn m'għandux ikun hemm spectators. Għaliex rridu naraw iktar l-impatt tal-vaccination x'ħajamel u mbagħad nibqgħu mixin hekk. Irnexxielna issa għal-waqt sena għaddejjin sitwazzjoni fejn kontrollajna sitwazzjonijiet u jekk ikun hemm dawn l-events li huma spontanji huma events spontanji li m'għandhomx jiġru. Għaliex hemmhekk tkun qed tpoġġi ħafna riskju. Grazzi. Salem l-Professor Gawci, Maria Frankananza minn television. Direttriċi tal-dinja tas-Saħħa qalet li il-varjant tar-Renju Unit kien tkun hemm każi fejn tkun qed jaffettwa aktar lin-nies, nies jiktu tal-isptar u anke kien hemm iktar imwiet. Tinkwetakom din is-sitwazzjoni? Qed mistoqsija kif qed tħarsu l-sitwazzjoni ta' Iżrael. Nafu li Iżrael mhix isew tajjeb fil-vaksin imma sorta qed ikollhom żieda ta' każi pożittivi. U l-ħar mistoqsija x'qed insaqsik. L-MUT qalet li qed titwa rendu kont ta' x'qed jiġi fl-iskejjel, però mhix qed titwa l-MUT qed titwa rendu kont ta' x'qed jiġi fl-iskejjel. Però mhix qed tingħata eżatt in-numri ta' kemm hemm każi fl-iskejjel. Għal xiex min qed tingħata l-informazzjoni l-MUT. Thank you. Mela fuq il-varjant ta' l-Ingilterra, bħalma tafu dal-virus jinbidlu ġili joħorġu l-varjanti u l-varjant ta' l-Ingilterra kien każ fejn kien hemm variations li kienu qawwija allura hemmhekk ikollok bidla fil-virus tal-mod kif ikun il-pathogenista tal-virus. Fatti li nafu fuq dan il-virus huwa li dan il-varjant tal-Ingilterra jiġi trasmess bertuħa 70 darba iktar, 70% iktar mill-każi ta' virus li mhuwiex il-varjant. Dak huwa li nafu fuqu.
Din il-ġimgħa wkoll kien hemm rapporti minn studju preliminari li ħareġ mill-Ingilterra fejn huma qalu li jista' jkun li dal-varjant jista' jkun qed jikkaġuna iktar każijiet severi. Però wkoll ix-xjentisti Ingliżi li qegħdin jikkwotaw dan il-virus għadu li dawn għadu preliminari ħafna dan l-istudju, ġifieri rridu noqogħdu attenti biex naraw iżjed qed jikkaġuna dan il-virus jekk huwiex qed ikun sever jew inkella le. Li nafu żgur huwa li jiġi trasmess iktar malajr allura nagħmlu ħilitna kollha biex propju dal-varjant kemm jista' jkun jekk ikollok każijiet taqbadhom mill-ewwel u inti tnaqqas it-trasmissjoni. Infatti bħala Malta kellna vantaġġ li aħna l-Ingilterra minn Novembru kienet diġà qiegħda listit bħala amber għax konna rajna żieda u għalhekk dawk il-nies kollha kienu qegħdin jiġu mill-Ingilterra kien qed ikollhom bżonn li jagħmlu it-test. Kif rajna li l-varjant ġie konfermat u kien qed jagħmel, aħna dawwarna l-Ingilterra fuq red zone. Ġifieri n-nies li jiġu mill-Ingilterra li jkunu nies li jew ma Maltin jew inkella għandhom Maltese Residency Permit, dawn iridu la darba jiġu bit-test, nagħmluhom testijiet waqt li qegħdin hawn imma joqogħdu f'kwarantina ħalli jekk hemm nistgħu nżommu u nikkontrollaw is-sitwazzjoni. U anka aħna qegħdin nagħmlu sorveljanza ta' x'inhuma l-każijiet li jkollna, ġifieri dawk it-testijiet li huma pożittivi qegħdin naqbdu minnhom biex aħna nagħmluhom genetic sequencing. Infatti din il-ġimgħa irduppjajna l-ammont ta' genetic sequencing li għandna għal Malta u ħanerġgħu l-ġimgħa diħla nerġgħu nżidu iktar biex aħna nkun nistgħu naqbdu dawk li jistgħu jkunu l-iktar li huma l-varjant. Infatti aħna naqbdu għat-trend imma nisfukaw iktar fuq dawk il-każijiet li ġejjin minn barra. Li dawk li huma pożittivi nittestjawhom genetic sequencing għat-testijiet, speċjalment dawk li jkunu mill-Ingilterra. U anka jekk ikollna xi clusters fejn naraw naqra iktar trasmissjoni, fejn naraw naqra clusters li huma naqra ikbar, hemmhekk dawk ukoll naqbdu random sample minnhom u nittestjawhom ukoll. Ġifieri qegħdin nippruvaw infittxu fejn l-iktar tista' probabbli ssib barra li tagħmel ir-random il-komplement. Għax huwa importanti li nkunu nafu x'inhija s-sitwazzjoni. L-Iżrael huwa post fejn irnexxielhom li huma jixtru iktar vaccines, ftakru li dawn mhumiex fl-Unjoni Ewropea u mhumiex qegħdin fil-joint procurement u fil-fatt laqmu numru sostanzjali tal-popolazzjoni tagħhom, però għadhom ma laħqux il-herd immunity. U l-herd immunity ta' over 70 u allura hemmhekk huwa l-iktar meta inti mistenni li jkollok l-impatt ukoll. Ftakru wkoll li jiddependi ħafna wkoll x'miżuri oħra jkunu għaddejjin hemmhekk u għalhekk aħna bħala Malta bqajna waqt li għaddejt il-qiem bqajna għaddejjin ukoll miżuri ta' mitigazzjoni ħalli inti tibqa' tikkontrolla waqt li inti bil-mod il-mod tkun qed tibni l-immunità fil-popolazzjoni tiegħek. Fuq l-MUT aħna għandna kollaborazzjoni tajba ħafna, infatti kull nhar ta' ġimgħa propju wara din il-laqa magħkom jien ikolli meeting mal-MUT kif ukoll mal-Ministerju tal-Edukazzjoni u hemmhekk ikunu wkoll preżenti il-persuni responsabbli mill-skejjel tal-gvern, tal-Knisja u anke dawk li huma tal-privat biex aħna ninformawhom x'inhija s-sitwazzjoni kemm fil-każijiet li jkollna fit-tfal u kif ukoll fil-każijiet li jkollna fl-istaff li jaħdem fl-iskejjel. Ġifieri hemmhekk inkun qegħdin nurruhom it-trends kif ikunu għaddejjin. Niftakru li aħna ma nistgħux naqsmu l-ebda dettalji tal-persuni u tal-individwi. Imma nkunu qegħdin nuru it-trends li jumru propju n-numri tipo bħalma nkunu qegħdin nurukom lilkom hawnhekk. Grazzi, Professor Gawci, kelli Peplow minn One News. Kif assigurajtu li kellkom biżejjed risorsi umani partikolarment biex l-ewwel nett ovvjament inwettqu il-pjan tat-tilqim imma fl-istess ħin l-testjar xorta jibqa' dej b'ritmu illi s'issa drajna illi kienet isir. U kemm kien kruċjali illi l-pjan tat-tilqim innifsu ma jkun ambizzjuż imma mhux ambizzjuż iżejjed. U t-tieni domanda rajtu bidla fl-attitudni tal-pubbliku fejn jidħol il-vaċċin illi bħalissa għandna disponibbli u illi qed jingħata. Kien hemm forsi issa qed jagħmlu naqra iktar kuraġġ in-nies joħorġu jieħdu l-vaċċin? Grazzi. Grazzi. Infatti, dil-pandemija kienet challenge mill-bidunet fejn aħna kellna nżidu ħafna l-istaff tagħna
Kemm aħna bħala Dipartiment ta' Saħħa Pubblika li zidna ħafna nies kemm minn aspetti oħrajn ġifier nies li kienu jaħdmu fis-saħħa pubblika fuq aspetti oħrajn mhux fuq mart infettiv ukoll ġew iġġojna il-COVID Public Health Team. Imma wkoll diversi wkoll professjonisti oħrajn li wkoll ġew jgħinuna f'diversi aspetti min-naħa tagħna barra minn hekk li għandna wkoll contracted out ukoll services. Biex ikollna żgur l-għajnuna, anka semmejna l-iskejjel ukoll għandna numru ta' edukaturi li qegħdin jgħinuna wkoll fil-contact tracing fuq tal-iskejjel kemm full time u għandna wkoll minnhom li qegħdin ukoll jgħinuna part time ukoll. Allura hemmhekk tara l-għajnuna ta' kulħadd ukoll. U fl-istess ħin għamilna wkoll it-testjar li hemmhekk ukoll bħalma rajtu il-ħabs li ftaħna matul dis-sena kienu ammonti sostanzjali, imma wkoll aħna li issa ftaħna ukoll it-tilqim ma nqasna minn xejn minn dak l-istaff li aħna konna qed niddedikaw biex inti tagħmel swabbing, contact tracing, etc. U użajna r-risorsi kollha li għandna li huma nies li jaħdmu bisħieħ u ħinijiet twal biex propju aħna nkun nistgħu nlaħqu ma' din id-domanda tal-vaccination ukoll biex jibqa' dej program kif suppost. Kif rajtu anke tħarsu l-grafs u anke fil-bidu ħafna nies qalulna ħaffu iktar. Nifmu li n-nies ridu jitlaqmu mill-ewwel, però aħna ridna li aħna dak kollu li nkun qegħdin nagħmlu ħsew u anke titgħallem għaliex din hija vaccine li anke l-composition tagħha hija differenti trid tagħmel constitution tagħha, allura bil-mod il-mod aħna konna qegħdin ikollna aktar nies li nittrenjawhom u issa bħalma qegħdin taraw il-kapaċità tagħna qed hemmhekk u ħankomplu nibqgħu nżiduha ħalli iżda ma jkollna ammonti ta' vaccines aħna mill-ewwel nkun nistgħu nagħmlu dak ir-rollout barra. Il-nies il-konkurrenza hija tajba ħafna, ġifieri n-nies li batna lihom maġġor parti tagħhom kollha ġew u anke tara li nies requesti kollina minn nies li jridu jitlaqmu issa huwa kbir. Ġifieri aħna konna nispjegaw x'inhu l-iskop ta' din it-tilqima u li ovvja nifhmu li kulħadd jixtieq li jħodha dit tilqima però kulħadd irridu nistennew meta aħna skont l-istrateġija jmissna aħna wkoll. Minnaw nixtieq nirringrazzjakom ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħkom, nixtieq nirringrazzja lill pubbliku tal-attenzjoni tagħkom, dejjem nappellalkom issa qegħdin f'dak il-pass fejn aħna qegħdin nagħmlu tilqim il-popolazzjoni tagħna qed nibqgħu attenti u ninvestigaw il-każijiet kollha li jkollna u nappellalkom. Ejja u noqogħdu attenti. Dan huwa virus li għadu qiegħed idur magħna, allura nafu kif aħna nikkontrollaw u fidejk li inti tieħu ħsieb tiegħek innifsek u ta' dawk ta' madwarek. Grazzi.